5 għaqdiet ambjentali juru l-għadab tagħhom li ħabta u sabta Joe Falzon tneħħa minn Awditur tal-MEPA minkejja l-onestà li ħadem biha tul 8 snin ta' servizz. Fis-qarja konġunta tar-Ramblers Association l-għaqda fl-imkien l-Ambjent Ahjar, Friends of the Earth, Moviment Graffitti u l-moviment organiku iddeskrivew Joe Falzon bħala l-unika persuna li kien fdat mill-poplu kull meta l-MEPA kienet fic-centru tar-regolarità. Jiddispeċina ħafna illi s-Sur Falzon ma jistax ikompli jagħmel dak ix-xogħol li kienet jagħmel illi kien verament tajjeb u indipendenti u ġenwin u jderilna li mhux hu kellu jitlaq imma ħaddieħor li mhux qed jaqdi x-xogħol tiegħu sewwa. L-għaqdiet mhux governattivi jgħidu li għalihom Joe Falzon kien pilastru fejn jidħol kuraġġ u kien jafdaw fil-ġudizzju tiegħu kull meta ġew bżonnu. Għal 8 snin Joe Falzon ħadem bla qies u rreżista kull tip ta' abbuż li kellu fil-konfront tiegħu akkost li jara li l-MEPA żomma r-regoli tagħha, qalu il-5 għaqdiet ambjentali. Dawn il-5 għaqdiet esprimew tħassib tagħhom kif deċiżjoni bħal din ittieħdet fi żmien deskritt minnhom bħala delikat minħabba li ninsabu fuq l-għadba ta' elezzjoni ġenerali. L-għaqdiet ambjentali qalu li t-tama tagħhom hija li s-suċċessur tal-perit Joe Falzon ikun persuna ta' fiduċja u integrità.